Fi frar aktar minn 212,000 turist żaru pajjiżna qalb tagħla. Dawn iċ-ċifri ħarġu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO hawnhekk jirriżulta li kien hemm żieda ta' aktar minn 42,000 turist meta mqabbel mal-istess xahar ta' sena qabel. L-att tal-jiri tat-turisti f'Malta qabeż il-1.2 miljun, żieda kważi ta' 22% fuq l-2024. Fi frar ukoll in-nefqa tat-turisti kienet tisbuq il-146 miljun euro li tfisser żieda ta' aktar minn 32 miljun euro meta mqabbel ma' frar tas-sena l-oħra. L-akbar swieq barranin li żaruna fit-tieni xahar ta' din is-sena kienu dak ta' Renju Unit, il-Polonja u l-Italja li ammontaw għal kważi nofsi turisti li ġew f'pajjiżna f'dan ix-xahar imsemmi. Skont l-NSO ħareġ ukoll kif it-turisti li żaru Għawdex jew Kemuna u qattaw hemm ġurnata jew raqdu hemm ammontaw għal aktar minn 95,000. B'dan ifisser aktar minn 45% tat-turisti li żaru pajjiżna fix-xahar ta' frar.